Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara daqsxejn minn ġihdejja. Araftu għal din. Jiena għandi waħda bħala u nużaħħa fil-għodu x'ninqum u fil-għaxija qabel norqod. Għadek m'għandu ngħid x'inhi. Ħanurik. Naqbduha f'idejna u nagħmlu hekk biha ara. Ekku, prosit! Din hija l-ixkupilja ta' snien! U bl-Ingliż ngħidula toothbrush u nużawha biex naslu snienna. U hekk inżommu snienna notfa u jkollna tbissima sabiħa għas snienna jibdew ileqqu. Imma stenna ftit. Qed inħossni għandi xi ħaġa nieqsa hekk illum. Għandi bżonn xi ħaġa oħra ma jien biex naħsel snieni sew u x'veru. X'taħsbu li għandi bżonn? Prosit, iva! Għandi bżonn il-krema li nużaw biex naħslu snienna. Dak bl-Ingliż ngħidulu toothpaste. Ara fejnu! Hello, Sur Toothpaste! Istanna kull manna bżonn biex naħslu snienna. L-ixkupilja u it-toothpaste. Imma bżonn ftit. Jien għaliex eżatt irrid noqgħod naħsilhom snieni. Ħabba dawn ara kemm hawn minnhom. Dawn huma il-mikrobi kemm huma koroħ. Meta niklu jinġemgħu biċċiet żgħar tal-ikel u mikrobi bħal dawn fuq snienna li aħna ma nibdewx narawhom. Imma dawn l-imqarbin jekk inħalluhom hemm jistgħu jagħmlulna ħafna u ħafna ħsara lil snienna. It-toothbrush u it-toothpaste huma s-supereroj tagħna li jnatfu kollox u jħallu snienna b'saħħithom u bojot. L-għodwa tajba Zizi. Kull filgħodu wara tqum, Zizi tagħmel xi ħaġa importanti ħafna. Zizi taħsel snienha. Tibda billi taqbad l-ixkupilja ta' snien, it-toothbrush. Imbagħad tiftaħ it-toothpaste. Tpoġġi ftit żgħira fuq l-ixkupilja, mhux ħafna ta' daqs biżella żgħira. Imbagħad tibda taħsel bil-mod, il-fuq u l-isfel, ġewwa u l-barra. Zizi qed tara li qed taħsel kull sinna li għandha, ħalli hekk kollha jkunu notfa u b'hekk Zizi qed tibda l-ġurnata bit-tbissima nadifa u friska. Zizi u sħaba qed jilagħbu quddiem ir-razzett. Tasal baba u magħha għandha biċċa ċikkulata kbira. Kemm tidher tajba! Baba toffri biċċa lil Zizi, lil Ġiġi u anke biċċa lil Tetu. Ġiġi tgħid kemm qed jieħu pjaċir, għax tgħid kemm iħobbu l-ħelu. Il-laħwa Ġiġi, kull bil-qalbu. Jidher li qed togħġbok iċ-ċikkulata ta' baba? Hekk kif jispiċċaw jiklu ċ-ċikkulata, Zizi tgħidilhom li issa importanti li jaħslu snienhom. Ġiġi qed igorr. Uff, bil-fors! Qed nieħu gost nilab. Beda jgerger Ġiġi. Għandek raġun, qed tgħidlu Zizi. Bħalissa snienhom huma maħmuġin ħafna minħabba li kielu l-ħelu u allura
Importanti ħafna li jaħsluhom biex ma titrabbix bakterja u mikrobi li jagħmluhom il-ħsara lil snienhom. Zizi u Gigi lesti biex jaħslu snienu. Ara, ġejtetu jiġri wkoll, irid jaħsel snienu wkoll. Tetu, kemm int inferfex, qed jiġġebbed biex jieħu toothbrush. Imma le tetu dik ta' Zizi mhux tiegħek. It-toothbrush hija oġġett personali, nużawha aħna biss u ma nisilfuwiex lil ħadd ieħor. Fuq it-toothbrush jista' jkun hemm xi mikrobi u jekk juża xi ħadd ieħor nispiċċaw inkunu qed inxerdu dal-mikrobi. It-toothbrush hija tagħna biss u rridu nieħdu ħsiebha aħna. Importanti ħafna li kulħadd juża t-toothbrush tiegħu biss. L-ixkopilja l-blu tiegħek tetu. Tajjeb, hekk issa kulħadd għandu t-toothbrush tiegħu. Is-snien. Snien maħmuġin. Snien notfa. L-ixkopilja ta' snien. Naħsel snieni. Illum rajna kemm hu faċli u importanti li nżommu snienna notfa. Mela, ejja niftakru daqsxejn l-affarijiet l-importanti. Kull filgħodu naħslu snienna meta nqumu u nerġgħu fil-għaxija qabel ma norqdu. Kemm jista' jkun nerġgħu naħsluhom wara li niklu l-ħelu ħalli żgur insommuhom notfa u sbieħ. U tinsewx, it-toothbrush tagħna nużawha aħna biss u ħadd iktar. Aħslu sninkom u żommu dik il-bissima sabiħa li għandkom. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.